Is-suktat il-kampanja ta' biża' mill-Prim Ministru din id-darba waqt attività politika f'Santa Venera. Attenti, ħudu paċenzja, attenti ħafna. Il-Prim Ministru sejjaħ il-proġett ta' gvern ġdid li raħas il-kontijiet tad-dawl bħala fantażija. Reġa' 4 tiem ilu ħareġ dil-fantazija ta' dal-proġett. Lorenz Gonzi għall il-Partit Laburista wiċċu itieħ biex jippreżenta dan il-proġett bl-esperti ma' ġenbu. Skont il-Prim Ministru, dan il-proġett li fih kien hemm involuti kumpanija ta' fama internazzjonali u li ġieli ntużat mill-Gvern huwa proġett tal-amateurs. Ma daw bl-esperti ma' ġenbhom wiċċhom itihom. Għax irid ikun wiċċek itik. Li tiġi qudiemna bl-esperti ma' ġenbek amateurs. Minkejja reazzjoni pożittiva tal-unions u negozjanti dwar dan il-proġett, għal Lorenz Gonzi il-proġett li raħas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma huwa wieħed ta' ħela ta' flus. Biex mhux naħlu 200 miljun f'affarijiet illi l-Labour Party qed jgħidilna li rridu naħlu fihom. Dwar ix-xogħol Lorenz Gonzi reġa' kwota ċifra ta' 20,000 post ta' xogħol ġdid li qal li ħoloq il-Partit Nazzjonalista. U dan minkejja li fil-jiem li għaddew il-mistieden tal-Partit Nazzjonalista l-Professur Lino Brigulio għajjem dubji serji dwar din iċ-ċifra. Nara illi xi kultant ma tingħatx il-verità u hemm bżonn allura niċċaraw fuq l-impjieg. Aħna għandna impjieg baxx ħafna Malta, l-iżjed baxx fl-Ewropa. Jiġifieri minn kull mitruħ għandna ħafna nies ma jaħdmux. Il-Kap Nazzjonalista ammetta li falla fil-kura primarja minħabba l-inkwiet li kellu anke jekk din kienet weda elettorali fl-aħħar manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Però mbagħad hemm il-pilastru ieħor ewlieni. Xtaqna ħafna jien xtaqt illi indirizzajnieh fil-leġislatura, però kellna inqalaw wisq affarijiet. Fil-fatt, qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, il-Partit Nazzjonalista kiewiegħed li Lorenz Gonzi Prim Ministru il-qasam tal-kura primarja kellu jkompli jissaħħaħ tul dawn l-aħħar 5 snin. Għal darb'oħra, din id-darba 5 snin wara, il-Prim Ministru reġa' għamel l-istess weda. Ninvestu ħafna iżjed fil-qasam primarju. Dwar il-Partit Nazzjonalista Lorenz Gonzi qal li dan huwa partit miftuħ beraħ għal kulħadd. Dan minkejja li tul din il-leġislatura l-eżekuttiv tal-partit iċ-ċensura ikkundanna u waqqaf 3 membri miħdanu milli jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali li jmiss għax ma żammewx mal-linja tal-Partit Nazzjonalista. Dan hu partit, il-Partit Nazzjonalista, b'dirajh miftuħin beraħ għal kulħadd. Kulħadd għandu jsib ruħu komdu fil-Partit Nazzjonalista.